fil-li jinaqdu biex jagħmlu festa u jdoqqu u llum inaqdu flimkien għall-festa ta' kuluri fiċ-ċentru tal-Qoti tad-Demm. Hekk kif għad tabbanet u soċjetajiet mużikali relatati mal-festi inaqdu flimkien sabiex jagħtu d-demm. Dan il-ġest nobli huwa marbut mal-programm li xandar fuq One Radio minn banda għall-oħra. Tkellimna mal-preżentatur ta' dan il-programm Aaron Zara li organizza din l-attività birsib li semmija tagħhom jinaqdu flimkien u jagħtu d-demm. Għall-ewwel darba laqdiet kollha li nsibu f'Malta u anke wkoll f'Għawdex ġew mistiedna sabiex f'isem il-programm li aħna nagħmlu kull nhar ta' sibt jiġu hawnhekk jinaqdu magħna sabiex flimkien nagħtu d-demm. Hija ħaġa sabiħa li minkejja rivalità li jkun hemm fil-lokalitajiet, xi ħaġa sabiħa li llum neħħejna dik ir-rivalità kollha u naqadna bħala poplu wieħed għaqda waħda għandna gażini tal-banet, fratellanzi, kumitati tal-festi li flimkien inqadna sabiex nagħtu d-demm. Din l-attività tqasmet fuq tliet ijiem u fl-ewwel ġurnata taw donazzjoni ta' demm 75 persuna minn aqdiet differenti. One News tkellem mal-infermier Tony Mikallef li fisser l-importanza tal-Qoti tad-demm e kif hemm numru ta' pazjenti li bħalissa jeħtieġu id-demm. Bl-istil ta' ħajja tal-lum mhuwiex daqshekk faċli li ġġib in-nies biex jagħtu id-demm. Biss inizjattivi bħal di tal-lum hija injezzjoni kbira għalina biex nilħu lan tagħna li fil-gżejjer tagħna niprofdu ammont ta' demm ħieles mill-Mart u li niprofduh fil-ħin. Tony Mikallef saħa wkoll kif minn donazzjoni waħda ta' demm jisaw jiggwadanjaw sa tliet persuni differenti u għalhekk l-importanza li wieħed jagħti d-demm hija għolja għax b'hekk nistgħu nsalvaw il-ħajjiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.